Il-ġimgħa filgħodu l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat flimkien mal-Uffiċċju tal-Istatistika ta' Malta ippubblikaw tarif dwar ir-rata ta' dollar tal-ħajja f'pajjiżna. Minn dan it-tarif jirriżulta li f'Awwissu ir-rata ta' dollar tal-ħajja f'Malta kienet ta' 3.2%. Dan meta bħala medja fiż-żona euro ir-rata ta' dollar tal-ħajja kienet ta' 2.6%. Ir-rata ta' dollar tal-ħajja f'Malta matul Awwissu kienet il-5 dola waħda fiż-żona euro. Dan fl-istess ħin li 10 pajjiżi ta' żona euro għandhom rata ta' dollar tal-ħajja inqas minn dik ta' Malta. F'pajjiżi Ewropej fejn il-pagi huma ħafna ogħla minn ta' Malta bħal Lussemburgu, l-Olanda, Franza u l-Ġermanja, il-prezzijiet ma żdiedux daqskemm żdiedu f'Malta. 5 pajjiżi membri ta' żona euro għandhom rata ta' dollar tal-ħajja saħansitra inqas minn dik medja fl-istess żona. Iċ-ċifri juru li iż-żidiet fil-prezzijiet ta' pajjiżna saru fl-iktar prodotti u servizzi essenzjali. Fosthom fl-ikel fejn fuq temp ta' sena il-prezzijiet f'Malta olew darba u nofs iktar minn kemm olew fiż-żona euro. F'Malta l-ispejjeż relatati mal-edukazzjoni żdiedu b'aktar minn 4 darbiet minn kemm żdiedu fiż-żona euro. L-ispejjeż relatati mat-trasport f'pajjiżna mbagħad olew ukoll b'iktar mid-doppju minn kemm olew fiż-żona euro.